Jena Jack Mizzi, nipprattika d-disciplina sportiva tat-chess u ninsab onorat li rbaħt l-Atlas Atleta Żagħżugħ tax-xahar għall-Ottubru. Jena Tenishia Thornton, nipprattika l-weightlifting u ninsab onorata li rbaħt l-Atlas Atleta Żagħżugħ tax-xahar għax-xahar tat-Ottubru. Ftit tal-ġimgħat ilu rbaħt il-Championship ta' Malta, rbaħt 6 logħbiet u 4 minnhom draws jiġifieri ma tliftxejn. Iva, ħadsem diversi drabi u l-ewwel darba li rbaħtu. Ħdimt ħafna lih biex nirbu u onorat li fl-aħħar nixxi li nirbu. Ninsab onorata ħafna li rbaħ dan it-titlu. Sar ħafna xogħol biex intlaħaq dan it-titlu kemm minn ħadd jgħid kemm minn ħadd tal-coach. Mhix xi ħaġa faċli li takkwista dak it-titlu, jkun hemm ħafna atleti jaħdmu għalih, però l-fatt li aħna rna xilna imorru hemmhekk u ġibu r-riżultat u ġibu tliet medalji tad-deb hija xi ħaġa vera kbira kemm fl-istorja tal-weightlifting ta' Malta kif ukoll għal kull atleti hija xi ħaġa huwa milestone kbir u l-fatt li kont irbaħtu anke fil-youth jisnet inkompli inġib it-titli iktar kemm tikber inkompli nżomm it-titli, ġifieri hija xi ħaġa vera speċjali u vera napprezza s-support tan-nies kollu. Palissi jett fil-European Chess Championship ġewwa il-Montenegro. Palissa wasalna f-round 5, irbaħt 2 minn 4. Ma sissa esperjenzi sabiħa u tajjeb li tilab kontra l-aħjar nies tal-Ewropa. Hemm ħafna kompetizzjonijiet, issa f'Diċembru għandna il-World Seniors li hija kompetizzjoni wkoll prestiġjuża ħafna. Però anke s-sena dieħla hemm ħafna kompetizzjonijiet fosthom hemm il-World Juniors, hemm il-European Juniors, il-World Seniors, European Seniors, veri hemm ħafna. Kalendarju dejjem pakjat aħna dejjem nippreparaw b'aħjar mod għal kull kompetizzjoni. Però ovvjament l-kbaranijiet tiegħi għas-sena dieħla huma il-World Juniors, il-European Juniors. L-European Juniors biex insomm it-titlu, World Juniors ovvjament ħabba l enka konġa l-baħtom li kif semmejt l-ewwel nixtieq inkompli niksef it-titli li nista' f'kull età, fimt? So ġifieri hemm ħafna goals li għandi għas-sena dieħla, però naħseb dwar wieħed li rbaħ World Junior Champion jew European Champion. Jisu issa press li rbaħt il-Championship ta' Malta, għalissa jisu li nkompli n-improvi, nkompli n-sifer, nkompli n-għosem f-kompetizzjoniet u dejjem nagħmel l-aħjar li nista' jisu m'għandix xi goal partikolari, just li n-improvi.